L-industrija tal-kostruzzjoni qed terġa' taffaċċja problemi fl-ispazju allokat għar-rimi tal-iskart li jinħoloq mill-bini dan għaliex il-Gvern m'għandux pjan ambjentali fit-tul li jkun sostenibbli u bil-ħarsien sħiħ tal-ambjent. Fi żmien sena din il-problema rimi tal-iskart u terapin mill-kostruzzjoni reġgħet tfaċċat wara li l-iskart kien qed jintrema f'żewġ barrieri fiż-Żurri u l-Imqabba wara li siti oħra kienu mtlew ukoll. Dan in-nuqqas ta' pjan fit-tul mill-Gvern qed iwassal għal problemi fl-industrija minħabba li l-kuntratturi m'għandhomx aktar post fejn jarmu l-iskart tal-bini. Fi-stqarrija l-kellim tal-Partit Nazzjonalista tal-Ambjent Jason Azzopardi qal li meta l-Gvern qed jibbaża fuq is-settur tal-kostruzzjoni bħala fattura ewlieni tkabbir ekonomiku kellu jaħseb ukoll fl-oqsma kollha inkluż ir-rimi tal-iskart li din l-industrija tiġġenera kif ukoll il-ħarsien ambjentali. Issa jidher biċ-ċar li l-Gvern ma pjanax fit-tul u lanqas m'għandu alternattivi se jiġri għar-rimi tat-terrapien. Il-terrapien li qed jintrema mhux materjal skavat iżda huwa materjal mitwaqqih tal-bini u allura mhux tajjeb sabiex jitpoġġa fil-baħar għar-reklamazzjoni tal-art. Dan hekk qed ikun irrappurtat fil-midja li l-Gvern jafjuża dan il-materjal għar-reklamazzjoni tal-art. Gvernijiet nazzjonalisti kienu daħlu fit-Twinning Project mal-Ġermanja fuq dan it-terrapien. Dan il-ftehim kien wassal għal numru ta' soluzzjonijiet biex jonqosu jiġi reċiklat l-iskart tal-kostruzzjoni. Kien ġie propost ukoll il-bini ta' faċilità nazzjonali minn fejn il-materjal jintażel u jerġa' jinbieħ filwaqt li l-Gvern Laburista qed jibbaża fuq is-settur tal-kostruzzjoni għall-ekonomija jidher ċar li dan il-proġett tal-bini ta' din il-faċilità twarrab. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera huwa responsabbli għal dan in-nuqqas ta' pjan tal-Gvern għaliex kien jaf li din il-problema ta' spazju kienet se terġa' titfaċċa minħabba li s-siti u l-barrieri oħra kienu mtlew. Minflok ħareġ bi pjan sostenibbli għas-snin li ġejjin matul dan iż-żmien il-Gvern m'għamel xejn u għal din il-problema se jerġgħu jibgħatu n-nies temm jgħid Jason Azzopardi.